Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġużi Gawċi. L-lum eżies il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Katerina, il-Martri Santa Katerina, li jexet fil-4 seklu fl-Eġittu, Lixandra, fatti nsejħula Santa Katerina ta' Lixandra, u li l-ġisem tagħha kien meqjum fil-monasteru li hemm propju taħt il-għolja tas-Sinaj. Iju għalhekk aħna wkoll nitolbu biex anki aħna fil-ħajja tagħna mingħajr ma nibżgħu inkunu xhieda veri ta' dak li nemmnu. Nuru l-imħabba tagħna lejn Kristu bil-mod ta' kif jiena ngħix. Bl-eżempju, bix-xhieda, anke akkost ta' sagrifiċċju. Dawn il-ħsibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija wħud nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li biex iddawwa lill knisja tiegħek żejjent lil Santa Katerina bir-rebħa tal-martirju fit-tieba tiegħek għatina li kif saret tixbaħ lil mulej fid-dbatija, hekk aħna wkoll insiru nixbħu lilu biex jistħoqilna ilena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Alla tiegħi bagħat l-anġlu tiegħu jala ħall liljuni. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien, b'saħħna kbira fuqhom, xi rġiel ġrew flimkien għal ħdejn Danjel u sabuh jitlob u faħħal lill-Alla tiegħu. Bla telf ta' żmien resqu quddiem is-sultan. Ifakruh fl-interdett u qalulu: Sultan, mhux int kont li ffirmajt id-digriet biex jekk xi ħadd fi żmien 30 jum jitlob lil xi Alla jew lil bniedem ieħor ħliefek jixtħuh fil-ħofra tal-iljuni. U s-sultan wieġeb: L-ordni għadu sħiħ skont il-liġi tal-popli tal-Medja u tal-Persja li ma tistax titħassar. Imbagħad qalu lis-sultan: Dan Danjel, wieħed mill-itturrufnati Lut, la ta' każ tiegħek sultan u lanqas tad-digriet iffirmat minnek, għax baqa' jitlob 3 darbiet kuljum. Is-sultan sewwet qalbu ħafna meta sema dan u għamel il-ħsieb li jaħles lil Danjel. Sanżul ix-xemx kien għadu jħabbel moħħu biex jara kif jeħilsu. Imma dawk l-irġiel marru jiġru b'saħħna fuqhom flimkien għalant is-sultan u qalulu: Kun naf, Sultan, li skont il-liġi tal-popli tal-Medja u tal-Persja, ebda digriet jew ordni ma jista' jitbiddel jekk ikun sar mis-sultan. Imbagħad is-sultan ta' ordni biex iġibu lil Danjel u tefewh fil-ħofra tal-iljuni. U s-sultan qabad u qal lil Danjel: Ħajjeħilsek Alla tiegħek li lilu dejjem taqdi. Resqu ġebla għeduwa mad-daħla tal-ħofra u s-sultan għamlilha fuqha il-marka bis-siġil tiegħu
u s-siġil tal-gbarat tiegħu ħalli ma jinbidel xejn minn dak li hu ddeċieda fuq Danjel. Imbagħad is-sultan telaq lejn il-palazz tiegħu. Il-lejl għaddih sajjem u n-nas ħarab minn xfar għajnejh, imma ma ġabulu l-ħadd biex iderrilu. Filgħodu is-sultan qam kmieni mas-sebħ u ħaffef u mar lejn il-ħofra tal-Iljuni. Kif wasal ħdejn il-ħofra, is-sultan sejjaħ lil Danjel bleħen imnikket u qallu: Danjel, għaddejta Alla l-ħaj. Kellu l-ħila jeħilsek mill-Iljuni dak Alla li lilu dejjem taqdi. U Danjel wieġeb lis-sultan: Jalla tgħix għal dejjem, Sultan. Alla tiegħi bat l-anġli tiegħu jagħlaq ħaq l-Iljuni biex ma jagħmluli xejn. Għax huwa sab li jiena kont bl-ħtija, mhux biss qudiemu iżda wkoll quddiemek, Sultan, għax jien m'għamilt xejn ħażin. Is-Sultan feraħ ħafna b'dan u ordna li jtellgħu lil Danjel mill-ħofra. Tellgħu lil Danjel mill-ħofra u sabu li ma kienet ġratlu ebda ħsara għaliex hu kien it-tama f'Alla tiegħu. Imbagħad b'ordni tas-Sultan qabdu lil dawk l-irġiel li gidbu quddiem Danjel u xeħtuhom fil-ħofra tal-Iljuni. Lilhom lil-uliedhom u lin-nisa tagħhom u anqas biss laħqu messew il fuq il-ħofra li l-Iljuni ma farkulhomx qadamhom. Imbagħad is-Sultan Dariju kiteb lil kull poplu ġens u l-sin li jagħmlu fuq l-art kollha u qalilhom: Slim bil-kotra għalikom, qiegħed nagħmel dan id-digriet biex fl-art kollha u fuqha jien insaltan kulħadd għandu jibża u jitriet quddiem Alla ta' Danjel. Għax hu Alla l-ħaj ta' dejjem li s-saltna tiegħu ma tinqeritx u l-ħakma tiegħu iddum sal-aħħar. Minnu il-ħelsien u s-salvazzjoni u jagħmel il-mirakli u l-ġubijiet fis-sema u fl-art. Kienu li ħeles lil Danjel mill-Iljuni? Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjali ngħidu flimkien faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku nida u borra il-mulej, birku silċu bart il-mulej, ngħidu faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku ġlata u silċ il-mulej, birku lili u ġranet il-mulej, ngħidu birku dawl u dlam il-mulej, birku bera u sħab il-mulej, ngħidu ħadd birek l-art il-mulej, ħadd faħru u tolliħ fuq kollox għal dejjem, ngħidu kjoġobkom inqumu l-koll bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Għawwu qalbkom, werfaw raskom, għax il-fidwa ta'kom fil-qrib. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont tal-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta imbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull imkien bl-eżerċiti, tkunu tafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajħarbu mbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-Ludija u jitbedu minna dawk li jkunu ġo nofsa, ma jerġgħux lura fija dawk li jkunu fir-raba, għax dawk ikunu jiem il-kastik li fihom iseħħ kull ma hemm miktub. Ja ħasra għalihom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew ireddu, għax hemm kbir jaqa' fuq il-pajjiż u rkolla fuq dan il-poplu.
in-nies jaqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu l-sira fost il-pagani kollha u Ġerusalemm tibqa' tintrifes taħt is-saqajn il-ġnus sa ma jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art b'qalbhom titqattat ma jafux x'jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-mewġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet tal-smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw il-bini l-bniedem ġej fi sħab bil-qawwa u l-glorja tiegħu. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum iżjies forsi huwa Vanġelu li jimlina bil-biża'. Però tajjeb ngħidu li hawnhekk Ġesu qiegħed jitkellem mit-tmiem ta' Ġerusalemm u qiegħed ukoll dan is-sens apokalittiku, iż-żmien tal-aħħar. Imma ma nistgħux nifqu fuq l-ewwel parti tiegħu. Irridu nifqu għaliex anke l-kelma Vanġelu tfisser aħbar ta' ferħ. U x'inhu l-aħbar ta' ferħ li l-mulej għandu għalina llum? Li meta taraw dawn it-taqlib kollu, tibżax jien inkun miegħek. Anzi, l-aħħar sentenza, meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. M'hemmx għalfejn jiġi l-aħħar żmien tad-dinja, il-kol kemm aħna ngħaddu minn mumenti ta' taqlib f'ħajjitna. Il-kol kemm aħna ngħaddu mill-mument tal-prova. Qegħdin niċċelebraw il-festa it-tifkira ta' Santa Katerina. Anke hija għaddiet mill-mumenti tqal u l-prova u għaddiet saħansitra mill-martirju. Rajna fl-ewwel qari kif Danjeli ukoll jiġi mixħud u jgħaddi miż-żmien tal-prova fejn jiġi mitlub jagħti xhieda. Ma kemm huma sbieħ il-kelmiet li jgħid is-sultan meta jordna biex kulħadd jibda iqim lil dan Alla veru u jgħid hekk: għax hu Alla ħaj ta' dejjem, il-ħakma tiegħu iddum sal-aħħar, minnu il-ħelsien u s-salvazzjoni u li ħeles il-Danjel. U dawn nistgħu napplikawhom ukoll għall-ħajja tagħna jekk aħna tassew nemmnu f'Alla. Alla huwa s-salvazzjoni tiegħi. Fil-mumenti jibsin qiegħed hemm, mhux se jabbandunani. Il-mulej se jerfani, il-mulej hu s-salvazzjoni tiegħi. Fl-istedina tal-fidwa sħiħa il-ħolqien kollu qiegħed iħoss bħal maraw l-ġieħ tal-ħlas, nitolbu lill-Alla li għandu l-qawwa li jġeddet kollox fih. Ngħidu flimkien eħlisna nitolbuk mulej, eħlisna nitolbuk mulej. Min kull biża' li jista' jkollha l-Knisja li titġeddet, partikolarment f'dan iż-żmien fejn il-Papa qiegħed jistedinna niġġeddu u nitnatfu bil-kelma tal-Vanġelu, nitolbu. Min kull firda ideoloġika u politika li toħloq biss vjolenza fost il-popli, nitolbu. Mill-lebusija tal-qalb li tingħalaq għal ħtiġijiet ta' ħutna
l-aktar dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Min kull min jista' jweġġel din komunità nisranija u jfixkel id-dialogu u l-fiduċja bejn l-aħwa insara nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż nitolbuk mulej biex tisma' dawn it-talbiet tagħna. Kompli jixħet il-barkit tiegħek fuq il-morda tagħna, fuq il-familji tagħna. Għamel li aħna nikbru bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex hekk nimtlew bil-qawwa u nkunu xhieda veri bħal Santa Katerina ta' dak li aħna nemmnu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir li sejrin nofru lil kobor tiegħek fit-tifkira tal-martri Santa Katerina biex naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna u narfu dejjem inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Katarina ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma hija tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u intennu bla qiegħda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-olej ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, Qaddis għalek li tolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha tiegħek li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għali. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Tqarbilna mulej bid-doni tiegħek tas-sema, kolna ferħana fit-tifkira ta' Santa Katerina u bl-ikla mqazza li għamilna xandarna l-mewt ta' ibnek. Għamel li nissieħbu magħha fil-qawmien tal-glorja mal-qaddisejn tal-martri kollha tiegħek bi Kristus Siedna. Ejdu flimkien tliet Avamarijiet il-Omna Marija, npoġġu hekk taħt il-ħarsa tagħha l-emigranti tagħna, il-morda u dawk kollha li jduru bihom. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija, kompanaw tal-bnedmin.